Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrien Delija li erbazar il-Belt Valletta fejn kellu l-opportunità jiltaqa' ma' diversi persuni li matul dawn il-jiemet jagħmlu l-aħħar preparamenti għal festi tal-miliet u l-ewwel tas-sena, akkumpanjat mis-Segretarju Ġenerali Clyde Pooley, membri parlamentari Ewropej u kandidati għall-elezzjonijiet tal-Kunsillu Lokali u l-Parlament Ewropew u għaltaqa' ma' nies minn kull qasam tas-soċjetà minn tfal sa anzjani u ħaddiema. Adrien Delija altaqa' ma' diversi sidien ta' stabilimenti f'diversi nħawi tal-Belt Valletta fejn kellu ċans jisma' minn għandhom dwar l-opportunitajiet u l-isfidi li affaċċjaw fil-ħidma tagħhom. Matul iż-żjara tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista ħal opportunità jiltaqa' wkoll ma' wħud mill-uffiċjali ta' Transport Malta li f'dawn il-jiem ta' festi jinsabu fid-daħla tal-Belt Valletta. Dan bħala parti minn kampanja ta' għarfien biex wieħed ma jsuqx jekk ikun se jixrob. Fil-fatt qed jitqasmu wkoll breathalyzers li wieħed jista' jagħmel użu minnhom huwa stess biex jara l-livell ta' alkoħol tiegħu. Adrien Delija żar ukoll fiera ta' artiġjanat fi Pjazza San George fejn diversi persuni qed jesebixxu x-xogħol tal-idejn u tradizzjonali Malti mill-għasel lokali sa crafts fost l-oħrajn.